Fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għandhom ikunu eletti 751 membru parlamentari Ewropew. Dawn se jirrepreżentaw lill-iktar minn 500 miljun ċittadin fi 28 stat membru. Pajjiżi b'popolazzjoni akbar għandhom iktar siġġijiet minn pajjiżi żgħar. Fil-fatt il-pajjiż tal-Ġermanja għandu 96 rappreżentant. Malta li żgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea għandha biss 6 rappreżentanti. Il-votazzjoni għal din elezzjoni bdiet fit-22 ta' Mejju fejn l-Ingilterra u l-Olanda kienu l-ewwel żewġ pajjiżi li vvutaw. Fil-jum tas-Sibt barra l-votazzjoni f'Malta issir ukoll il-votazzjoni fi 3 pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. 3 pajjiżi ir-Repubblika Ċeka, Latvja u Slovakkja li bħal Malta saru membri tal-Unjoni Ewropea fl-2004. Fir-Repubblika Ċeka il-votazzjoni bdiet il-ġimgħa fejn il-postijiet tal-votazzjoni kienu miftuħa bejn is-satej ta' wara nofsinhar u l-10 ta' filgħaxija. Filwaqt li s-Sibt il-votazzjoni saret bejn it-8 u s-satej ta' wara nofsinhar. Fir-Repubblika Ċeka jridu jkunu eletti 21 membru parlamentari Ewropew. Fil-Latvja bħal f'pajjiżna il-votazzjoni saret matul il-jum tas-Sibt u l-postijiet tal-votazzjoni huma miftuħa bejn is-7 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. F'dan il-pajjiż iridu jkunu eletti 8 kandidati. Eżatt bħal f'Malta l-postijiet tal-votazzjoni ta' Slovakkja huma miftuħa bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. F'dan il-pajjiż se jkunu eletti 13 il-kandidat. Minkejja dan l-ebda riżultat uffiċjali ma joħroġ qabel tard il-ħadd filgħaxija. Fil-pajjiżi kollha tal-Ewropa l-età biex wieħed jivvota għal din l-elezzjoni hija 18-il sena, ħlief fl-Awstrija fejn l-età hija ta' 16-il sena.